Il-komunikazzjoni hija parti essenzjali mill-ħajja tagħna u l-bniedem minn dejjem kien ifittex li jikkomunika. Mal-milja ta' żmien it-teknoloġija kompli tgħin lill-bniedem jikseb dan biex b'makkinarju dejjem jiċkien matul iż-żmien fittex li jagħmel dak il-kuntatt ma' min ma setax ikellem fiżikament minħabba distanza u ċirkostanzi oħra. L-iswali taċ-ċentru ċiviku ta' Birkirkara inbidlu u marru lura fi żmien fej b'nostalġija jinsemgħu l-ħsejjes tal-Morse code u ta' radji li ġew irrestawrati baqal minnat ta' dilettanti Maltin u Barranin. I have it's a great hobby for learning languages, geography, science, mathematics I do enjoy, and of course we get to meet many different people in many different walks of life. Spikkaw ukoll il-computers li fil-passat mhux tant remot konna nużaw f'darna biex nilagħbu xi logħob elettroniku. Is-sindku ta' Birkirkara Ġewana De Bonogrek tispjega li l-wirja qed issir propju fi żmien il-Jamboree on the air fejn il-grupp tal-Scouts ta' Birkirkara ġew mistiedna jitrażmettu sessjoni annwali mad-dinja kollha. Eżatt l-idea di tal-Kumitat tal-Kultura kien u blajnuna tal-Kunsilli rasħabi nkella ma jkunx jekk ma jkunx hemm koordinazzjoni, ma jkunx hemm daw il-wirji ddi fiha ħafna xogħol biex tintrema s'intendi, imma nisperaw li nagħmlu iktar affarijiet bħala. Il-wirja se tkun miftuħa sal-ħadd sas-seba' ta' filgħaxija. Intant it-tfal ta' bejn id-disa u tletax-il sena huma mħeġġa biex jattendu u jieħdu sehem f'kompetizzjoni fejn iridu ipinġu, jiktbu jew jippreparaw proġett xjentifiku. Din il-kompetizzjoni tagħlaq fil-15 ta' Novembru.